L-editorjal ta' The Sunday Times intitolat Il-kriżi trid tkun solvuta jgħid li l-Prim Ministru Lawrence Gonzi irid jindirizza s-sitwazzjoni preżenti waqt li jiżżid li jekk mhux ser tinstab soluzzjoni realistika, il-Prim Ministru ikollu jsejjaħ elezzjoni ġenerali fl-iqsar żmien possibbli. The Malta Independent on Sunday f'editorjal intitolat Fl-interess nazzjonali tikkonkludi li jekk l-affarijiet ser jippersistu fis-sitwazzjoni preżenti, elezzjoni ġenerali tkun pass fl-interess nazzjonali. Il-gazzetta il-lum fl-editorjal tagħha 4 tiem oħra tajt li l-ikbar żball tal-Prim Ministru fl-aħħar 4 snin kien li meta kellu nies li fallew fil-missjoni tagħhom naqas milli jibgħat messaġġ li huwa superjuri għalihom. L-editorjal tal-Malta Today bit-tema Il-Mument tal-Verità jgħid li s-sinjali ta' skuntentizza fost il-backbenchers nazzjonalisti kienu ilhom hemm żmien twil, iżda Lawrence Gonzi beda jemmen li huwa biss kien indispensabbli għall-interess nazzjonali. Il-kulħadd f'editorjal intitolat Il-PN Partit pakkat mill-eruq tiegħu. Jgħid ukoll li ħafna backbenchers ilhom żmien iħossu li qed jingħataw il-ġenb u żżid li s-sistema Gonzi PN hija sistema ta' poter li ttajjar min-nofs lil kull min jostakola u li taħseb li hija superjuri għal kulħadd. Il-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista Il-Mument hija l-unika gazzetta li fl-editorjal tagħha ma tajt xejn dwar il-kriżi ta' instabbilta li qed iħabbat wiċċu magħha l-Gvern. Al kontrarju, f'editorjal bit-tema il-kaptan serju u ghaqli, il-Mument tajt li Lawrence Gonzi għandu jkollu l-appoġġ ta' kulħadd għax jixraqlu hekk u għax dan huwa fl-interess tal-pajjiż.